Tista' ma tistax. Tista' ma tistax. Dan huwa x'tista' u x'ma tistax tagħmel fit-toroq ta' Malta Għawdex. Ma tistax tiekol. U ma tistax tixrob. Ma tistax tuża l-mobile. Hello, staqsejt għal-Mark? Ma tistax tpejjeb. Ma tistax taqra. Ma tistax toħroġ idejk barra mit-tieqa, anke jekk tkun ħafna sħana. U lanqas tista' ssuq bżaqek barra. U ma tistax issuq bla seatbelt. Ma tistax issuq taġġel, imma ma tistax issuq bil-mod lanqas. M'hemmx għalfejn ngħidu li jekk tkun qed issuq b'veloċità għolja ħafna fil-karozza, tista' tlaqqa ċitazzjoni tal-li qed tagħmel overspeeding. Imma f'Malta, jekk tkun qed issuq b'veloċità baxxa ħafna, tista' tinstab ħati wkoll. Għaliex tista' tinstab ħati li ostakolajt it-traffiku milli jiċċirkola kif suppost. Jekk tkun qed issuq u toqrob lejn stop sign trid tieqaf. Imma m'hemmx għalfejn tifriża. Jekk beħsibek tipparkja m'hemmx għalfejn li toqgħod attent li tidħol eżatt ġol linji. Il-linji bojot tal-parking f'Malta huma biss linji gwida. Jiġifieri linji li gwidawk fejn għandek tipparkja, mhux bil-fors tipparkja eżatt ġol-kaxxa. Tista' jekk trid taqbeż ftit fuq il-lajn l-abjad. U tista' anke saħansitra tipparkja kif ipparkajt jien. Ejja, tista' tieħu żewġ kaxxi. Imma tkun naqra pastas. U allura, peress li dawn huma biss linji gwida, karozza tista' tipparkja f'kaxxa ta' mutur u mutur jista' jipparkja f'kaxxa ta' karozza. Ma tistax tipparkja fuq il-bankina, lanqas jekk it-triq tkun dejqa ħafna, lanqas jekk il-bankina tkun wiesa ħafna, lanqas jekk ikun hemm tabella tal-kunsill li tgħidlek li tista' tipparkja fuq il-bankina, ma tistax. Tista' tipparkja ġo kaxxa bajda, imma ma tistax tipparkja taħt bus stop. Imma jekk ikun hemm kaxxa bajda taħt bus stop, dak x'tagħmel? Tista' jew ma tistax tipparkja? Jekk tkun qed issuq u se taħbad, evita li taħbad ġo proprjetà tal-gvern. Jekk inkun qed insuq u ngħidu aħna naħbad ġo din it-tabella u nkissirha, il-gvern jibgħat lil kont ta' din it-tabella d-dar biex inħallasha għaliex inkun kissirt proprjetà tal-gvern. L-istess jekk pereżempju nkisser bankina jew nidħol ġo tabella oħra jew nkisser crashberry, il-gvern jibgħat lil kont għax inkun kissirtlu proprjetà tiegħu. Il-bankina ta' quddiem id-dar tiegħek mhix tiegħek. Ma tistax bl-ebda mod tostakola l-ebda bankina f'Malta Għawdex. Jiġifieri pereżempju, ma tistax taqbad u tpoġġa qasrija fuq il-bankina? Anke jekk tkun tidher sabiħa ħafna? U r-roundabouts, avolja mimlijin bil-ħamrija, mhumiex għelieqi. Fuq l-ebda roundabout f'Malta Għawdex ma nista' nsaqqin kultiva jew nkabbar xi tip ta' ħaxix jew frott. Kienu ħafna każijiet ta' nies li ħawlu patata jew ġidra jew ta' dan fir-roundabouts u kien hemm inħawel anke l-ħaxixa. Ma tistax, assolutament ma tistax tagħmilha. U l-ħitan tas-sejjieħ mhumiex latrini. Bħalissa wara dan il-ħajt hawn xi ħadd qed jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. Bil-liġi ta' Malta skont il-literekt ma jistax. Ma tistax taqbad tħalli l-karozza x'imkien u taqbad taqdi l-bżonnijiet fejn ġiġi. Ma tistax toħroġ ikel barra fit-triq u tħalli hemm. Ma tistax toħroġ taqlef il-ħamim jew toħroġ xi bawl bl-ikel u tħalli hemm malk li fuq il-tates. Ġewwa tista' taqlef kemm trid, imma barra mid-dar ma tistax toħroġ ikel. Ma tistax, għax dak il-ġest ħlejju ta' mħabba lejn l-annimali jista' jinbidel f'teddida għas-saħħa u s-sanità tan-nies. U ma tistax taqbad mingħajr permess ta' xejn timblokka kaxxa ta' parking b'xi landa ta' żeba jew kaxxa jew siġġu jew fallakka biex ma jipparkjalek ħadd. U kont naħseb li din xi ħaġa ovvja, imma kelli żball. Ma tistax tonxor fuq il-bankina? Ma tistax tinża jew tagħmel atti sesswali fil-pubbliku, lanqas fil-karozza ma tista' ċek, laqqas kif ikollok il-ħiġiġ tintid. Din se jkollkom timmaġinawha intom, insew li ħanagħmilha jien. U attent,
għax jekk qed tbiddel jew iċċekkċek fil-kamra tas-sodda tiegħek imma tkun tidher minn barra, tista' tiġi qisek li qed tagħmilha fil-pubbliku u teħel xorta avolja tkun id-dar tiegħek. Nikkalkula li kemm dam għaddej dan il-feature jiena ksirt mill-inqas 15 il liġi ta' Malta.